Kif jgħid il-Malti, il-mart trid tilqalu għaliex jidħol rikeb fuq id-debba u joħroġ fuq in-nemla. Propju biex jilqa' l-virus staġjonali tal-influenza, il-Gvern din is-sena mexa fuq rakkomandazzjoni taċ-Ċentru Ewropew għall Prevenzjoni tal-Mard biex it-tilqima kontra l-influenza bħalissa tingħata b'xejn lil kull min jitlobha. Dan ikkonfermah it-tabib u ċ-Chairman tad-Dipartiment tal-Patoloġija fl-Isptar Mater Dei, Chris Barbara, li f'kummenti ma' One News fisser kif it-tilqim żdied wara l-każijiet rappurtati fl-aħħar jiem. Dis-sena il-Gvern ġab iktar ammonti ta' tilqima tal-influenza għaliex hekk kien rakkomandat miċ-ċentru tal-Disease Control ġewwa Sweden, ġewwa Stockholm. U kienet baqanna ħafna li ma ttieħdux u sintendi issa peress li rajna li l-intensità u daw il-ġimgħat rajna ftit każijiet tal-influenza dak li jkun issa reġa' qed imur biex jieħu t-tilqima. Chris Barbara nnota l-minkejja każijiet riċenti, ir-rata tal-influenza staġjonali din is-sena hija normali meta mqabbla ma' snin preċedenti. Statistika maħruġa miċ-Ċentru Ewropew għall Prevenzjoni tal-Mard tindika li l-maġġoranza tal-każijiet jirriżultaw mill-virus H1N1. Dal-H1 qed jagħti l-influenza bħalma tagħti staġjonalment, jiġifieri m'hemmx xi riskju partikolari, però riskju ta' komplikazzjonijiet fil-influenza dejjem ikunu, speċjalment ċerti nies illi ikollhom ċertu comorbidity, pereempju diabetiċi, nies li jkollhom infezzjonijiet jew problemi fil-pulmun, nies li għandhom il-fuq minn 65 sena, dawk kollu riskju ta' komplikazzjonijiet huma dejjem ikbar. Għalkemm l-influenza hija komuni f'dan iż-żmien tas-sena, it-tabib tenna kif mhux kull marda tirriżulta minn dan il-virus. Allura kif nistgħu narfu li jkollna l-influenza? L-influenza per se dak li jkun ħoss id-deni daqsxejn iktar għoli, jibda jħoss katarru, jibda jatas. Però anke jekk ikoll dik l-entużjażmu biex imur għax-xogħol filgħodu, eċetera, tħoss dik it-toqla iktar, isek għandek xi ktajjen marbutin ma' jdejk u ma' saqajk. Dik hija l-influenza opposta r-riħ ta' griżem. U fid-dawl tal-għejdut li t-tilqima kontra l-influenza tikkawża aktar mart milli tippreveni, staqsejna lit-tabib Barbara dwar il-verità wara din ix-xnija. Din assolutament mija veru xejn, għaliex għax it-tilqima se tilqalek biss għal kontra dan il-virus tal-influenza. Mhux se tilqalek dejn kontra dawk il-viruses kollha li jikkawżaw l-irjieħat. Jiġifieri jekk inti se tieħu t-tilqima tal-influenza u se jaqbdek virus ieħor, il-virus l-ieħor li m'għandux il-komplikazzjonijiet bħall-influenza xorta se jaqbduk. Għaldaqstant nissuġġerulek biex bħalma għamilna aħna intu wkoll tmur titlaqqam għaliex tilqima tard aħjar mill-qatt.